Kritika dwar il-pjan diżastruż tat-toroq Maltin, kritika lejn il-bini esseġerat f'pajjiżna, kritika ma taqta' xejn miċ-chairperson eżekuttiv tal-ERA l-Perit Vince Cassar meta kien intervistat minn Andrew Azzoppardi fuq 103 FM fejn tkellmu dwar diversi kwistjonijiet li qed jaffettwaw lil pajjiżna. Il-Perit Cassar qal kif in-nuqqas ta' pjanar għat-toroq ta' pajjiżna qed iwassal għal traffiku kbir fil-maġġoranza tas-sigħat tal-ġurnata, b'riżultat li qed jaffettwa l-ekonomija ta' pajjiżna. Żdied it-traffiku, beda jinħoloq il-congestion, beda jinħoloq għaliex għax maħniex qegħdin ukoll nirrealizzaw bħala economy dawk il-traffic jams x'għadin jiswawna. All right, ġifieri inti ħallejt bniedem hemm Mekka illi għandu l-attività tiegħu, all right, maqbud traffiku għal sija. Ekku. Il-ħin tiegħu huwa prezzjuż. Huwa qal li din il-problema għandha bżonn tiġi indirizzata illum qabel għada. Il-problema ta' traffiku żiedu, il-karozzi żiedu, kulħadd igarger għaliex jinqabad fil-traffiku. U l-problemi għedin hemmhekk, pereżempju, jekk kellek inti tieħu l-imrieħel, il-bypass tal-imrieħel, inti tkun qiegħed għaddej fuq kważi 4 lanes, daqqa waħda tispiċċa fuq lejn waħda biex tgħaddi fuq il-viaduct, hemmhekk toħloq il-problemi. Vince Cassar irrikonoxxa wkoll il-problema ta' bini esseġerat li qed jieħu post il-ftit postijiet ħodor li baqgħanna f'pajjiżna. Jekk inħares jiena mbagħad lejn il-well-being tas-soċjetà, allura ngħidlek kejfa. Għandna overdevelopment, għaliex? Għax maħniex qegħdin nintegraw il-bini, the urban with the rural, u maħniex qegħdin nagħtu dak il-green spaces li hemm bżonn fil-komunitajiet tagħna, fil-local plans tagħna, ġifieri wieħed irid jara f'dak irid ikun hemm bilanċ bej dak li qegħdin nibnu u l-ambjent. U sa dan it-tant, il-gvern ta' Roberta Bela qed janżel li jibqa' jdeffes rasu fir-ramel u jinjora lil dawk ta' madwaru li qed jappellawlu biex illum qabel għada jieħu azzjoni dwar l-isfidi kollha li l-Maltin u l-Awċin qed jaffaċċjaw ta' kuljum.